Fil-waqt li fil-passat kull investiment kien merħba bih, illum il-ġurnata rridu biss dawk l-investimenti l-aktar konsistenti mal-miri l-ġodda tagħna. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament waqt id-diskors tiegħu brabta mal-estimi għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru għal budget 2026. Fil-fatt Dr. Abela spjega l-importanza li l-investiment jiġi sostnut bl-aktar mod qawwi, kif għandu jkun ibbażat fuq is-sostenibilità, l-innovazzjoni u t-titjib fil-kwalità tal-produzzjoni. Il-Prim Ministru qal kif kien għalhekk li ddaħlu qatt inċentivi fiskali bħal 40 miljun euro sabiex in-negozji jiffukaw fuq ir-riċerka u l-immodernizzar tal-produzzjoni tagħhom b'importanza mogħtija lill-produttività. Konna f'sitwazzjoni qabel l-2013 illi kif jiġi investiment minn barra jew anke lokali tgħidlu kull investiment merħba bih. Kellna pjaga li kien jisimha qatt li refet ras għal livelli rekord u allura dak li jiġi merħba bih. Illum kompletament differenti. Dal-pajjiż illum tant avvanza illi jrid ikollna miri ġodda u approċċ li jkun wieħed ġdid u differenti wkoll. Għalhekk l-importanza li nsostnu b'mod aktar qawwi investimenti li huma bbażati madwar is-sostenibilità, l-innovazzjoni u it-titjib fil-kwalità tal-produzzjoni. Fil-fatt Dr. Abela nnota l-faqar tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-Viżjoni Malta 2050. Hekk kif il-waqt li l-Gvern skatta bl-akbar konsultazzjoni li qatt saret, il-Partit Nazzjonalista kien talab aktar ħin. Innota wkoll kif mal-Oppożizzjoni ma tafx fejn insejjer, hekk kif filli jgħidu mod u filli jgħidu ieħor. Jiddedikaw żewġ faċċati mbagħad wara dak tlieta kontradittorji li semmejt, żewġ faċċati biex jikkritikaw għal l-Malta Vision huwa dokument żbaljat fil-fema tagħhom u qed jgħidu li mhuwiex dokument tajjeb, żewġ faċċati sħaħ. L-ewwel proposta tagħhom taf x'inhi? Għalulna l-Malta Vision ikkodifikawha u għamluha parti mill-liġijiet tal-pajjiż. Iddeċiedu jew hija dokument li mhuwiex tajjeb jew huwa dokument li intom qed tgħidu għandu jidħol parti mill-liġijiet ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru żied jgħid kif kien hemm il-bżonn li jiġi ppreżentat l-aqwa budget tal-pajjiżna, proprju għax irridu li tittellaq b'mod tajjeb il-Malta Vision 2050. Żied jgħid kif din il-viżjoni imsejsa fuq 4 pilastri li huma li jkollna tkabbir ekonomiku ta' 5% fis-sena, it-trasformazzjoni tas-servizz pubbliku, pajjiż reżiljenti b'sistema edukattiva moderna u l-aħjar użu tal-art u l-baħar tagħna. Imma l-aspirazzjoni tagħna hija li l-ewwel nitilgħu mal-aqwa 10 u eventwalment illi nitilgħu mal-aqwa 5. Issa biex niksbu dan il-migri li għadni kif tħaddid dwarhom, il-viżjoni mbagħad hija maqsuma fuq 4 pilastri li se nkun qed nitkellem dwarhom issa. L-ewwel nett li jkollna tkabbir ekonomiku ta' 5% fis-sena. Sa din mhijiex mira li hija waħda faċli. Jekk inħarsu bħalissa x'qed jiġri, kulħadd qed jara ir-rati ta' tkabbir tal-Istati Membri l-oħra tal-Unjoni Ewropea joxxillaw madwar il-1%. Biex nifhmu kemm din hija mira ambizzjuża u titħafna xogħol u kompetenza u ħila biex tasal għaliha, però nemmen li nistgħu naslu.